Wara li għaddew wa għaxar minn du l-MUMN ħabret direttivi għal-membri taħħa, l-Union issa ħabret li set-iskala dawn azzjonijiet industrijali e kif il-gvern injora kompletament it-talbiet tagħhom bis-settur tas-saħħa għadu fi kriżi kbira. l jommen konfermat li l-Ministeru tas-Saħħa baqa' ma barx tweġiba t-talbiet tal-Union u minn flok baqa' jgħidilhom li m'għandux biżejjed flus għalihom, xi ħaġa li qed tkun meqjusa bħala konferma lill-Gvern Laburista mhux priorita prijorità lill-pazjenti l-infermieri u l wiebel u lil dan is-settur tant importanti. Kien fid-daw dan in-nuqqas tal-Gvern li l jommen ma ħassitx li għandha żlohraħ li fl-iddaħħal numru ta' direttivi ġodda id-direttivi se jkunu qed jaffettwaw liċ-ċentri tas-saħħa u l-Isptar Ġenerali t'Għawdex. Iċ-ċentri tas-saħħa se jkunu qed jaraw t twaqqif tal-oti tat-tilqim għal min se jkun qed fil want li mu se jsir lebda xogħol klerikali mill-infermieri. Dan fil-waqt li fi ċentri kollha tas-saħħa l-infermieri mhux se jkunu qed jakkumpanjaw lit-tobba. Min-naħa l-oħra l-Isptar Ġenerali ta' se jkun affettwat b'azzjonijiet varji fejn l mus se jassistu f'numru ta' departimenti. Tħabbaru kol, l-infermiri se jkunu msejħa biex waqfu l-priops li f'operazzjonijiet tal-onkoloġija u l-pedjatrija. Kret, l menn men fakret l-infermiri u l-wibel u l-iktar professjonisti fi settur ta' s-saxha pagi baxi u l-gvern et jibqaj kaxkar saqaj millijan loka flus dawn il-ħaddima. Dan meta fl-ħarġimat rajna l-gvern ta' Roberta Bela jibqajjat il-miljoni ta' euro l-kumpanija barranija ta' Stewart li ma kumpanija ma wet iċ l-obligi skont il-kontrat li kellam. L-isptarijiet ta' pajizna spiċaw għar mill